Nil-awkom program miħor tana executive ullu mija janna l-Joker għana Karinjo Kuf kulħat jafu kif dejmin si għandu jina s-Sur Joe. Nil-awkom għana. Nil-regla sektar istedina. Nil-għu għat pjaċir bit-telefonat ta' tijak meta stedin. U għu pjaċir tijaj, nil-nafek snin tu għal għana jdu għek. Pero għabel nitkelmu fuq il-pozizjoni attuali bħala president tal-ESA, ħammur l-ura kif jafek kulħat bħala s-Sur Joe fi żmien meta kont president tal-klab tal-Valletta. Et imur ra snin mux ħazin l-ura. Iva, u meta nifsakar kemm għadda żmien, nibda ninduna għaliex kważi għandi 60 sena issa, ġifieri. Just a number. Just a number, Iva. Però meta niftakar li kelli 26 meta sirt president tal-Belt, nara li l-karriera tiegħi fl-isport in ġenerali. Kważi 35 sena. L-ikbar parti minnhom mal-Belt. Żminijiet sbieħ, Żminijiet sbieħ u tiftakarhom intu koll, għax ġieli kont magħna. Ekku, fil-ċelebrazzjonijiet. Fil-ċelebrazzjonijiet tagħna, tagħmel kummentari u anki tajt xi kultant li kien hemm miljuni ta' nies. Għax tfakkarini ta' meta tilu. Iva, ma fimni l-immaġinazzjoni ta' nies hija importanti. Imma dakinhar vera, dakinhar partikolari meta rajt dawk in-nies. Sadarja li pakkjata bin-nies, sakemm hemm miljuni miljuni ta' nies ġew ġomgħu. Ele veru. U kienu verament okkażjonijiet sbieħ ta' filli kif jafu jiċċelebraw il-Beltin. U ma ftit in-nies illi jafu jieħdu daqshekk pjaċir. U naħseb illi tajna pjaċir ukoll dak iż-żminijiet lil ħafna nies oħrajn. Illi żgur tiftakar illi l-Belt kien ikollha ħafna Beltin jiċċelebraw. Però kienu jiġu nies minn Malta kollha biex jaraw dawn iċ-ċelebrazzjonijiet bil-karrijiet, bl-innijiet, dak kollu illi jmur ma' żmien ta' ferħ u ċelebrazzjoni wara staġun illi tkun ħriġ minnu rebbieħ b'diversi drabi. Diversi onuri, infatti s-sodisfazzjon tiegħek dak iż-żmien bħala president illi apparti it-tim, l-iskwadra, ovvjament tara dawk in-nies kollha anke flobiet importanti meta kienu joħonqu l-grounds ngħidu hekk tagħna. Illi forsi llum ftit li xejn irid tkun vera xi logħba kkanita biex naraw il-grounds tagħna mimlijin jew b'attendenza numeruża? Jien niftakar żminijiet meta il-Belt u l-Ħamrun kien hemm il-pika bejnietna, il-ground kien ikun veru mimli. U għal diversi drabi. U mhux dejjem neċessarjament għax ikun hemm xi unur involut, imma kienet il-pika li il-pika tista' tkun sabiħa, il-pika tiġi mhux aċċettabbli meta dak kollu madwaru jsir violenti u jkun hemm kliem li m'għandux jintuża, però il-pika bejn il-Beltin u l-Ħamruniżi dak iż-żmien kienet pika ħelwa wkoll. Forsi mbagħad għaddejna żmien ta' Belt u Birkirkara illi żgur tiftakar dik id-darba meta l-ground mhux tal-intela biss talli kien hemm eluf ta' nies li ma setgħu jitlu ġol-ground. U sitwazzjoni ta' emerġenza, it-television iddeċidew jagħtu l-logħba diretta biex min baqa' barra seta' jara din il-logħba. Dawk huma żminijiet sbieħ, dawk huma memorji sbieħ, mhux għax tkun irbaħt il-logħba biss, apparti dik ovvjament jiena ħriġt iktar kuntent minn Viktor Żammi dalinhar. Però il-fatt illi meta naħares lura niftakar li d-dur madwar il-ground u ma tarax post wieħed vojt u tisma l-banet ta' żewġ naħatu sabwarek. Kienet xi ħaġa inkredibbli. Xi tħoss meta logħba bħal dik? Ħrixtu għall-logħba. Inti tal-President tal-Belt u Viktor Żammi tal-President ta' Birkirkara. Qabel eżatt il-konfront, tieħdu bidej xulxin, f'qalbek qed tgħid x'ħan nagħmel, ħanirbħu, ħanitilfu. L-emozzjoni hekk xi tħoss u ovvjament illa lix logħba bħal dik ħajkun hemm ħajrba ħajkom ħajtla biex inti toħroġ bil. Kulħadd jibda bil-isib li se jibgħu. Il-logħba. Ġbi, meta toħroġ fil-ground, dak tgħid eħe ħanirbħu għad il-logħba. Kunt lift il-logħba diġà jekk inti toħroġ, speċjalment jekk tkun għamilt xi ġurnata mal-plejers qabel, biss jibgħu li tista' titlef għall-logħba, inti qatt m'għandek taħseb li tista' titlef, dejjem trid iħossok superjuri imma b'ċertu razzjonalità. Iva, ma' Viktor konna noħorġu wkoll qabel il-logħba u ngħidu bidej xulxin bħala messaġġ anke s-supported. Ekku. Illi aħna nafu it-tnejn li aħna x'investejna bħala ħinijiet, bħala flus, bħala dak kollu li jġib miegħu l-isport tal-futbol. Però s-sinjal importanti kien, sinjuri, se nilagħbu logħba importanti. Però aħna t-tnejn qed ngħidu bidej xulxin u intom bħala supporters
għandkom ikollkom rispettu kolli xulxin kif namlu għanat nej. Sabri dawn ikunu sinjali importanti. U ikunu momenti fejt tista you diffuse a possible situation li ma tax tati pjaċir. Fil-fatt, niftakar so, ma kienx hemm inċidenti, spiċċat il-logħba, nerbaħna. Ovvjament, nista' ngħid tiddispjaċini ħafna l-Viktor Żamin, tiddispjaċini ftit, però kont iktar kuntent jien u kont iktar qed nifoka u nikkonċentra fuq il-ferħ li kelli ġo fija dak il-ħin. Ekku. Kif qed tara l-futbol ta' dak iż-żmien mal-futbol tal-lum? Mela, żewġ premessi. Fil-passata u Malta naħseb li l-livell tal-futbol kien aħjar milli u llum. Jiena m'għadniex nitlata li ngħid il-verità, però ġieli nara logħbiet fuq it-televiżjon. Fil-fema tiegħi il-livell bħala livell niżel. Sa jista' jkun li qed nipparagona ma' żminijiet meta jien kont għadni tifel u kont immur il-ground il-gżira u nara players kbar, timijiet bħal Slim, timijiet bħal Floriana li kellhom players verament tajbin. U mbagħad iż-żmien meta jien kont president tal-belt fej Hamrun u Birkirkara kellhom timijiet tajbin, Hibernis kienu tajbin ukoll, però aħna kellna skwadra li dak iż-żmien kienet imbattibbli. Allura naħseb li dawk iż-żmien kollha urejna livell ta' futbol tajjeb. U jien ngħidlek illi bl-iskwadra li kellna anki plejer medjokri, il-plejers bħal Chris Laferla, Niki Saliba, Gilbert Aġus, Reggie Cini, Darren, kollha kemm huma kienu jitellaw fil-level tagħhom. Qatt ma kien jidher ħażin plejer ma' dan il-grupp, għax veru kien grupp li għadmu għal xulxin. Fl-opinjoni tiegħek, taħseb illi il-fatt li jew iktar barranin fl-iskwadri tagħna qed inaqqas ihemm minn forsi s-saħħa tal-plejers Maltin? M'hemmx dubju. M'hemmx dubju. Jien ngħid illi li kieku l-plejers barranin ikunu kollha ta' livell għoli, allura il-plejers Maltin, speċjalment iż-żaża, jistgħu jitgħallmu minnu. Però m'inhiex konvint illi il-plejers kollha barranin huma ta' livell jekk tieħu l-eżempju li għandna fil-water polo tal-plejers barranin li jiġu fis-sajf hawn Malta. Veru ma' ċirkostanzi kemm differenti għax il-plejers barranin fis-sajf fil-water polo kienu jkunu weqfin mill-logħob, però naħseb illi il-fatt li ġibna minn il-klabs dejjem ġabu daw il-plejers tal-livell fil-water polo olla l-livell tal-plejers Maltin. U naħseb qed jidher anki da żminijiet. Però l-futbol nixtieq nerġa' narah jissaħħaħ fi żmieni ħa ngħid il-verità. Jien kont veru iffortunat. Kont veru iffortunat però kelli ftit mertu. Illi biex inti tamalgama tim, anki l-kelma stess tamalgama, hija xi ħaġa li ma ssirx waħedha, xi ħadd irid jieħu ħsiebha. Ġeneralment irid ikun il-coach. U allura il-coach li inti tagħżel mal-plejers huwa hija deċiżjoni importanti. U l-coach mhux biss għandu jgħaddi il-messaġġ tekniku lill-plejers, imma għandu jgħaddi anki s-sentiment u x-xoqqat tal-klabb fejn jixtiequ jaslu. Allura il-go between bej il-klabb, president, il-kumitat, u il-plejers, dejjem kienu il-coach. Jien kont veru fortunat li dejjem il-coaches li għażilna dejjem mort tajjeb ħafna magħhom. Kollha għadni ħabib ħafna magħhom u għadni nirrispettuhom u inħobbhom għar-riżultati li ġabu għat-tim tal-belt. Però fl-aħħar mill-aħħar il-coaches importanti, il-president u l-kumitat importanti. Kollox. Però fuq kollox huma l-plejers. U għana id-dedikazzjoni li kellna fil-plejers tagħna l-imħabba għal-Belt Valletta. Anki jekk ma konux mill-Belt. Però il-Beltin tant għamluhom parti tagħhom illi verament kienu saru grupp tajjeb sabiħ li tieħu gost tibqa' magħhom. Allura iva, il-mertu tiegħi forsi kien illi inexxieli naqgħad familja ħanejt. Din il-familja għandha. Dan dik importanti li meta tridu tilab fis-skwadra li tħossok kif fil-fattadna anki sal-lum. Apprezzat, tħossok ħanejdu hekk. Wanted, illi dak li jkun irid hekk. Il-plejers li jridu huwa ir-rispett għax-xogħol li jagħmlu u
għad-dedikazzjoni li juru, għal-ħin li jagħmlu l-bott mill-familji tagħhom, il-ħinijiet ta' training, ma ninsawx li ħafna plejers ta' Malta jaħdmu u mbagħad irid imorru. Ġifieri irid ikollna rispett għal dak kollu li jagħmlu. U ħafna drabi il-fatt li inti turi li tifhem sitwazzjoni ta' plejer u l-isforz li qed jagħmel, tista' tħeġġu jagħmel dak il-pass ieħor. Timmotivah iktar. Eżattament. Għalhekk irbaħna. 5 tazzi f'sena, għalhekk irbaħna 6 tazzi f'sena, mhuwiex riżultat ta' persuna waħda jew ta' żewġ partijiet, huwa riżultat illi ta' tim jiġi komplett. Eżattament. Wara riklami ħa nifqgħu f'segmenta ta' riklami, ħa nitkellmu l-qabża il-futbol issa għall-SAA għall-water polo. Ibqgħu magħna nkunu magħkom minnaw u ftit minuti oħra. I was on my way for some time. It took off. Just like that. No destination in mind. Just places. Wherever life leads. And now I'm back. Here again. Volkswagen. The newly refurbished Hilton Malta. My friends say I'm a traveler. West Coast, East Coast, nothing's too far away. Don't want to stay, I'm easily bought. Let me go, cause... Live every moment. The new up. Volkswagen. Smax smajtu xim ma skont salvu mallija trebħet l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Kem taħseb li ser jirbaħ l-elezzjoni ġenerali l-Partit Nazzjonalista? Laqqa si sa jkun, ma jistax jirfuha fuq nistof għalija. Kert jaffajt bravo. Iva, rajt, mux għabben, ma jmemx tu, bil inti bravo. Ma laħi ħana jgħidlek tamer, saqsu naqra li jilu sew, ifem komu, għax il-bqija ħana ma nistawx nifmu għadin. Kunu maħna, għalli taraw il-datnew li jilif nofsu. Talatnej. Lura maqom għadda kif t-tmintu qossa tal-reklami fl-imkien ma' Sur Joe u ħan itkellmu issa minn differenza mill-futbol għal-water polo. Sew, differenza kbira. Lura ħaġa għax fil-futbol jien kont president ta' klabb. Mentri trasformazzjoni kienet issa li jien president tal-assoċjazzjoni. Allura irrid nipprova wkoll nibbilanċa ħsibijiet li jien kien ikolli bħala president ta' klabb. Għal-dik ta' assoċjazzjoni. Għal-dik ta' assoċjazzjoni, billi nipprova nifhem iktar il-presidenti tal-clubs fl-isports akwatiċi u forsi huwa vantaġġ li kont president ta' klabb qabel għax nista' nipprova nifhem u ngħader meta jkollhom ċertu problemi u nifhem il-ħtiġijiet tagħhom. X'inkonna fir-reklami tkellimna ftit jiena u intu għedlek xi ħaġa li nara jiena nuqqas illum il-ġurnata fil-futbol hija li qabel. Il-klabs kienu meta jkunu tulajna l-loba, jitilqu kollha mill-każin, mill-futbol klab, kollha f'daqqa eżetin, u jerġgħu jinżlura wara l-loba fil-post belt raħal tagħhom. Dam il-ġurnata, il-plejers jiltaqgħu kollha jew taqal jew l-Hibs Ground, jew l-Hamrun, l-Iktar Tedesco Stadium. Ma ċemm dik isma għaltqajna t-tim tlajna. Kuntent li fil-water polo għadha. Water polo għadha għadha ssir. Fil-water polo għadhom il-klabs kollha jitilqu
التيميت كلها يتنقوا من جو كلابس تاعهم يلتقاوهم يجوا بالكوتش تاعهم بالكوتش جفيري البولمان اللي فوق اكونومي بلايرز وانك الكوتش ويجوا البارتيتا البشينة نحسب اللي عشاجة سابي هافنا اللي انكي ويهت يعيش الكلاب تياو ستس ومش بس يلبس الفلوك تاع التيم برو اللي تعيش الكلاب هي شي حاجه اللي سوبوست عندها تموتيفاك اكثر وكل بينا نحسب اللي في الووتر بولو دين يا دراوا اللي من دي ام كينت انا حسب سات اك على زمني طوال فورسي شحال هذاك 50 مينوت في المكين قبل وصلوا انك 10 مينوت 5 مينوت 3 مش هيك اكو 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 دين يا كولا بارتي من البيلد اب انكيتا انت داك لسه تعمل 50 ورا نحسب لي حاجه بوزيتيفه هفنا يندي كونت فافور تاعها أنا كنا بدلني على شرط زمن البلد متى كنا بروبلما متى كي سقف تال كازين ما في مين دام كمان شيركونستانسي ديفرنتي اللي ما تستاش تعمل شيء دوارو ومن بعد متى كنا تيم فافولوس تانا أنا اللي فافولوس أنا فيرو كنت تيم فافولوس كينو شتاقوا اللي يبدأوا يلتقوا تقالي و لا ضربة كنا في دين هي تالبا جاية مني السيري وتالافاري تاعهم كنا تشتايني عاش كنو يعيدو عارا انا باللي نعملو سيا زيدا الدار ما تفال خفنا منهم كنو عادو في الزوجو كلنا تفال كل كنا عادنا اللي there's nothing wrong و allora نستاو نعملو اكو كل برو في الواتر بولو عادا وزانسا نسبرا لي تبقى اك جو الميديا والواتر بولو ينا سب اللي الميديا شكولتانت ما يفموش اللي ما يزستيش بس الفوتبول ين ما عندي شيء كونترا الفوتبول ين عندي بس ديسبياتشير كبير متانارا اللي يكونهم سبورتس اخرين فاري اللي يرنشيلهم يعملوا سوċċess على بايزنا اللي ما يجوش ريكونوشوتي في الميديا تانا ين نفتكر شارامنت متى التيم تانا تالكبار تالووتر بولو كيني كواليفيكا على بلغريد għal fazi finali ta' Belgrade illi biex namlu paragun hija bħal Euro 2016 biex tilab ma' l-aqwa 16 fil-kastana pajis tal-Europa fil-Water Polo. Bil-kemm is-siper barigi f'gazzetta. Ftakar meta rbaħna l-aħħar logħba kontra Turkija, għandna t-tir tagħna ma kienx illi mmorru hemm biex nirbħu numru tal-logħbiet, għandna t-tir tagħna kien li ma niġux l-aħħar. U rnexxina nirbħu lit-Turkija fl-aħħar logħba biex minn ġid aħħar kienu t-torok. Allura għalina dik kienet our gold medal match illi t-tir tagħna kien ma niġux l-aħħar irnexxinna. Mhux hekk biss, għandna kellna player li huwa player kbir verament immens fil-kapaċitajiet tiegħu fil-water polo ilu jilgħab barra l-Italja għal dan l-aħħar 7-8 snin illi sar it-top scorer tal-European Championships. Da ġifieri jisu qed ngħidu mela Malta kwalifikat mill-grupp li tilab fil-UEFA u ipprogredi tal-finals. Marret il-finals u center forward striker ta' Malta jispiċċa top scorer tal-Euro 2016. U fejn smajnija? Xi ħadd sema biha? Għax qed tgħidli inti. Kieku ma konniex aħna stess l-ESA li tajni rikonoxximent pubbliku waqt partita, kważi kienet ta' disa ma ġara xejn. Din hija issue, kif tara li tista' tiġi tekkiljata li tiġi solvuta? Għaliex ma apparti il-water polo hemm ukoll sports soħra illi fejn ikollna diversi unuri, diversi riżultati tajbin permett tajt inti individwi li jkunu kisbu suċċess internazzjonali u għaw Malta. Ma nisimgħux bihom, għandna sab anke qiegħed għaddi motivazzjoni għall-plejer innifsu li ngħid L-atleti tanti għamlu sforz illi meta ma jarawx, meta ma jaraw liċ kien rikonoxximent ta' jisimom f'gazzetta jew online, jizgulli jiddispjaċi. Għamin, aħna nafu li sforz illi għamlu sija plejers ta' waterpolo. U iktar, per eżempju, flawm. Għana, l-awima li jitrenjaw ma' l-coach nazjonali ta' għana, jinżlu l-pixina fil-ħamsa u kwarta fil-ħun. Kuljum, jitrenjaw sat-tminja, morru l-iskola, Spiċċaw minn l-iskola u fit-tieta jerġgħu jiġu l-pixxina biex jaqbżu fl-ilma fl-erba' ta' nofsinhar sas-sitta ta' flaxija. Da jagħmluh mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt fil-għodu training ukoll. Jekk xi ħadd iġib
rekord nazjonali, jekk ma nkunu xaħna illi nibatu l-informazzjoni kollha dettaljata u kważi bl-artiklu miktub. Tista' tajt ma jġibhom ħadd li f'wieħed illi ffissat flawmu fil-water polo li jikteb fit-Times. Però qegħdin nippruvaw infhemu anki lill-medja illi għandna bżonn is-support tagħhom. Is-support tagħhom għandna bżonnu għal diversi raġunijiet, mhux biss l-atleti tagħna. Għandna bżonnu wkoll biex nibqgħu nagħtu importanza lid-disċipliniet tagħna. Għandna bżonnu wkoll biex dejjem nagħtu iktar coverage lil min jagħtina sostenn anki finanzjarju lill-association. Illi għall-inqas jekk timijiet tagħna, atleti tagħna imorru tajjeb permezz tal-pubbliċità li nistgħu nagħtu lill-sponsors tagħna, inkunu nistgħu ngħinuhom. Ħadd ma jtik xejn ta' xejn illum. Spiċċaw iż-żminijiet li wieħed kien jagħti donazzjoni jew biex jeħles minnek. Hekk konna fi żmien, jena dan veri. Illum le, illum min irid ikun. X'għan ieħu return. X'hekk, min irid ikun l-ewwel ħaġa jridu jagħżlu normalment assoċjazzjoni li hija ta' suċċess biex jabbinaw il-prodotti jew il-brands tagħhom. Għax ħadd ma jrid ikun assoċjat mal-insuċċess. Allura għandna rridu nagħmlu x-xogħol tagħna, però rridu nagħtu rikonoxximent ukoll. Għandna jien naħseb illi mixin fid-direzzjoni tajba. Naħseb illi kif sejrin l-affarijiet li essej tista' tibbenefika il-qudiem sija bir-riżultati tal-atleti tagħna fid-diversi sports. U naħseb illi sa nibqgħu nagħtu kontribut tagħna anki, pereżempju issa f'Mejju li ġej, meta se jkun hemm il-lob tal-pajjiżi żgħar illi l-hawn sa jkun suppost wieħed mill-protagonisti f'din il-kompetizzjoni San Marino. Naf li hemm ix-xogħol għaddej fil-pixxina u li issa ħa naraw it-trasformazzjoni. Ħa ngħidu hekk Binali illi tant kien hemm bżonna. Ara, kien hemm bżonna żgur, konna nafu żmien twil illi da xogħol kellu jsir. Tardar issa skappare no, ġifieri xi darba se jkollok tieħu deċiżjoni li tagħlaq il-pixxina ċertu żmien biex isiru x-xogħlijiet biex fl-aħħar mill-aħħar titgawda pixxina kif suppost. Ftehmna ma' Sport Malta li dan għandu jsir fi żmien ta' Diċembru meta aħna nkunu l-inqas okkupati b'kompetizzjonijiet, però mbagħad dejjem jirqalgħu ċirkostanzi ta' dowmien u affarijiet li ma tkunx tabihom minn qabel. Ma jimpurtax din hija ħaġa li sa ssir darba għal diversi snin. U għana flokna l-qorta ovvjament. Mhux hekk sa jitgawda mill-atleti tagħna, mill-klabs tagħna, minn kull min jiġi u jifrekwenta l-pixxina. Allura inutli noqogħdu nikkritikaw id-dowmin. Li għandna nagħmlu rridu nkunu konxi illi Sport Malta sabet il-flus 100,000 euro biex isir dan il-proġett, il-proġett qed isir, sa jsir sew, sa jsir biex jitgawda l-ewwel mill-klabs tagħna u mill-assoċjazzjoni direttament u partikolari. Ġew, grazzi li kont magħna fil-programm executive. Il-ħin tar issa jkolli sija program biex nitkellmu jiena u inti. Tattaw il-programm ġesti dinni. Ekku. Grazzi għal kemm Marta għandek rigal tal-li kont magħna wkoll, nawguralek kull suċċess bħala President tal-ESA u jalla jkollna diversi suċċessi wkoll bl-atleti tagħna illi aħna gburin bihom u wkoll minn hawnhekk inħeġġeġ il-medja biex jagħtu coverage ta' meta jkun hemm lob u suċċessi individwali tal-atleti tagħna. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi, grazzi lilkom li segwejtuna appuntament miegħi magħkom propju għal programm ieħor executive u nawguralkom il-komplement ta' serata tajba. Grazzi lil sponsors Samarika, D-Club, Tony and Guy, Make Up by Josien, Aesthetic, Lux Nails by Sabrina, Move, Photo Classic, kif ukoll lil Hilton Malta, Continental Cars, Camimart u Brighter Image.